An individual, if he died, is das palliat? Can you zani? Can you miss me? I swear we're never not my. Can kabachi if he sit me? Pish is ralilis batch me. Hadli jismi, hadli ismi. Blik bardura minniki. Bismillit al Ali bismanit gelish Lomin kisser yekin fisser Dak li amel malisish I frustranti situazioni ki frawis til verita Japni mara Bis nara noch lom bis di realta Haitin dem ab til ferita Cer has forstak l'animal Legis voca li li voca Fu il croata lui c'dakan Nifsu jahra mon ikisa Atmosferra hier dal gost Alsinet lu uvisirt lu Sten bis gelu itchu tost Te fafu ibis milit al Al ibis mahnit kelli Lomin kisser, yekin fisser, dak li amel malisish I frustranti situazioni ki frawis din verita Jabni mara, sert bis nara, noh lom bis di realta Manne si terra, cel tua ye Bi-ej holo il-maqlu Sforz da timbru et neix fesru Tort alan di alda Tnu Lomin kisser, yekin fisser Dak li amel malisish I frustranti situazioni ki frawis dil verita Japni mara, sirt bis nara Noch lom bis pti realta Sinjuri, jekak, vera, jina għatlek l-ewel imma tkanta bċertu emozjoni li għanki nixin għara, kudabet, kanta għara dema minna jnej, kalfej? Għas, jaxħaġa kifra, għafna li xaħat jaddi minn din il-situazzjoni. Mikrofon? Sorry, jaxħaġa daqsa kifra li xaħat jaddi minn din il-mitlufa, minn din l-esperienza, għalek jina net kol darba l-inkantana mela għal-min għadda minn di situazzjoni un inkoraġiħ biex jisib il-xaħat u jiftaħ album jow. Ekku, għet nizzima u ħafna dal-laħħar u kol rigward violenzi u anki dil-kanzunetta nasib għanda tkun il-offer ta' kollox biex dawk li għaddejjien. Aħna maħna xej, ovvijament, għaddej dak li forsi għattaddu intom, kullħat jina nemmen, kullħat jgħaddi minn situazzjoni tijaw u kullħat tħoss dak li kun għaddeju. Pero, importanti illi kullħagġa li tkun għaddejjien minna b'mod partikolari fej għandu x'jaqsam violenza, wisqus aktar violenza domestika, tkellmu u jiftħu qalbkom għaliex wara kollox dejjem se ssibu għajnuna. Hemm ħafna u ħafna għajnuna x'wieħed jista' jsib. Mela.
Nirringrazzjak li kont mana u nawgura lek ħafna iktar suċċessi għall-ġdinja xi ħaġa wkoll li vera ħolqot ukoll awareness ħanajtek ukoll permezz il-kanzunetta u hekk żgur li qed nisimgħu dwarha ħafna ħafna iktar l quddiem. Olele, m'għandix dubju, m'għandix dubju. Jiena ħankom magħkom minn hawn niftit ieħor. Għandna l-aħbarijiet, wara l-aħbarijiet ħanaraw minn ħanawguraw il-birthday. Għandna ukoll storja interessanti fejn ħaniltaqgħu ma' nies li huma anki nisim mid-dawl se nisimgħu magħhom anki minn seminar illi huma qegħdin jgħaddu bħalissa u storja esklusiva wkoll waqt dan sibtek, però ħaniltaqgħu wkoll ma' Ember illi dal-waqt qed tmur għall-Eurovision u ħanaraw ukoll miex għaddej Ember bħalissa u s-sorpriżi li għandna liha. Ibqgħu magħna kull magħhom dal-waqt.